maġla kulħadd ġlida kontra l-ħin lanqas għandna ċans ingawdu iż-żmien li bih imdawrin jekk l-adulti dejjem jaħdmu xogħol nar u xogħol bil-lejl. Aħna żgħażagħ studju waqt li żmien jiġri għaddej. Ejjew nieqfu ftit momenti naraw dal-batlu ix-xemx waqt li l-kwieqeb jitfgħu dawlhom xena jisbaħ minna m'hemmx. Ejjew nieqfu ftit minuti ħalli ngħawdu l-ħolqien m'hemmx aħlan mal-blat jitbewwes dan il-qamar ċar fit-tien. L-għana tal-merin fil-bejta bih jitbaxxa kull maħluq lanqas għandna fin nisimgħu l-imma ġieri fil-widien. Jew il-ħasta rrieħ jisaffar jibqa' siġġa fl-isqaqien. Ejjew nieqfu ftit momenti naraw dal-batlu ix-xemx waqt li l-kwieqeb jitfgħu dawlhom xena jisbaħ minna m'hemmx. Ejjew nieqfu ftit minuti ħalli ngħawdu l-ħolqien m'hemmx aħlan mal-blat jitbewwes dan il-qamar ċar fit-tien. Kuljum quddiem computer demmoħ lajjejnier u żmien jagħmla żura għal-qalb kif insejnin. Ejjew nieqfu ftit momenti naraw dal-batlu ix-xemx waqt li l-kwieqeb jitfgħu dawlhom. Ejjew nieqfu ftit minuti ħalli ngħawdu l-ħolqien m'hemmx aħlan mal-blat jitbewwes dan il-qamar ċar fit-tien. Angelika Portelli, proset. ħaċċabċipa, le?